Il-kolletta. Wasalna fit-tmiem l-ewwel parti tal-quddiesa. Il-parti tal-bidu tagħlaq bit-talba magħrufa bħala kolletta. Din talba tal-poplu miġbur. Wkoll il-ġabra ta' ħafna talb tal-ġemgħa. Qabel is-saċerdot jibda t-talba ikollna ftit ħin ta' skiet u ġabra biex in-nisrani jressaq it-talbiet tiegħu. Imbagħad is-saċerdot għan-nom ta' kulħadd jgħid jew ikanta il-kolletta. It-talba magħmula kważi dejjem lill-Alla l-Missier. Il-bżonnijiet tagħna u r-raġuni għaliex qed nitolbuhom inresquhom lill-Missier permezz ta' Ġesu Kristu li jgħix u jsaltan mal-Missier u mal-Ispirtu Santu fl-għaqda ta' Trinità. L-għeluq tat-talba għandu żewġ tifsiriet. L-ewwel nett, Kristu hu l-medjatur bejna u bejn Alla u jwassal talbna għand il-Missier. It-tieni, bejn it-tliet persuni tat-Trinità hemm għaqda perfetta. Ġesu Kristu li ben ta' Alla isaltan għal dejjem mal-Missier u mal-Ispirtu Santu fl-għaqda ta' Alla wieħed. It-tweġiba tal-ammen min-naħa tagħna tfisser li aħna qed nagħmlu tagħna it-talba li s-saċerdot jgħid għan-nom tagħna.